Il-kwistjoni ta' tnaqqis ta' fondi mill-Gvern l-Inspired qajmet fil-Parlament mid-Deputat Laburista l-Frezzant li fil-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari saqsa fiex waslet il-kwistjoni. Minn flok ma risponda l-Ministru responsabbli Chris Said wieġeb il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Lorenz Gonzi konferma li l-Gvern naqqas il-fondi allokati lill-Inspired. Kawza ta' hekk ċertu servizzi vitali li l-Inspired kienet toffri l-persuni li għandhom bżonn kellhom jitwaqfu. Fil-Parlament, Lorenz Gonzi konferma li l-Inspired neħawla 190,000 euro u ġustifika dan it-tnaqqis. Qal li dan ġara wara ftehim biex ir-responsabilità tal-fondi lill-organizzazzjonijiet bħall-Inspired jiċċaqalqu mill-Ministeru tal-Edukazzjoni għalhant il-Ministeru tas-Saħħa. Riżultat ta' arranġamenti ġodda dik is-somma flus naqset bl-ekwivalenti huma qegħdin jgħidu ta' 190,000 euro jekk niftakar bl-amment. Lorenz Gonzi qal li l-Inspired trid tifhem li f'pajjiżna m'hawnx ibiss. Kru anki l-Inspired trid tiżżomm quddiem għajnejha li hemm NGOs oħrajn. Lorenz Gonzi qal li skopra biss-issa li l-Inspired qed tgħid li hemm bżonn aktar servizzi minn dak li hemm illum u qal li fil-ġranet li ġejjin se jkollu laqgħat magħhom. Skont Lorenz Gonzi ikun jaqbel għall-pajjiżna jekk nimxu lejn sistema fejn il-Gvern jagħti voucher lill-ġenituri ta' persuni b'diżabilità u dan jissarraf mingħand l-organizzazzjoni li jkunu iridu huma.